Għadna kif smajna fl-ewwel qari il-profeta Iżajja Alla li inebħu jgħidlu iftaħ garġik, iftaħ il-garġi tiegħek, iftaħ ħalqek sewwa, iftaħ griżmejk sewwa u għajat u uri lil poplu fejn qiegħed jiżbalja. Tiqafx, tiskoċċ milli turi l-ħtijiet tal-poplu. Interessanti ħafna x'dan l-ajjat, dan l-istorbju illi Alla l-Missier iqabbat lil profeta Iżajja biex jakkuża bih lil poplu ludi, narawh qudiemna irrappreżentat fil-figura ta' Ġesu kurċifiż. Hemmx garġi iktar miftuħin, hemmx għajta iktar kbira, hemmx xena iktar trasparenti, iktar evidenti li tista' turina il-laqa tal-imħabba infinita ta' Alla flimkien mal-egoizmu, mad-dnub, mal-ħtijiet, mal-meskinità ta' kull wieħed u kull waħda minna. Ġesu kurċifiż, is-salib huwa l-laqa tal-imħabba ta' Alla, il-laqa tal-maħfra ta' Alla mal-ħtija tiegħi, mal-ħtija tiegħek. U allura l-garġi miftuħin, l-għajta li ma taqafx, li Alla inebbaħ bija lil profeta Iżajja mixajr Ġesu msallab. U jkompli l-profeta Iżajja, ikompli jistieden lil poplu biex iwettaq f'ħajtu l-opri tal-ħnina. Mhux biżżejjed is-sawm, mhux biżżejjed li niġu hawn u nqimu lill-kurċifiż. Mhux biżżejjed li mmorru l-Knisja li nitolbu. Imma hemm bżonn li aħna nittieħdu minn din l-imħabba. Hemm bżonn li aħna nittieħdu minn din l-infinità ta' ġenerożità, minn din l-infinità ta' għotja tiegħu nnifsu għal kull wieħed u kull waħda minna. Iżajja jistieden lil dawk in-nies ta' żmienu biex ikollhom ħniena minn xulxejn, biex ma jaqflu lil ħadd fil-kantuniera tar-rabja ta' qalbhom, biex iħobbu lil kulħadd, biex jgħinu lil kulħadd, biex ma jħallux li xi ħaġa jew xi ħadd tifixkilhom milli iħallu l-qalb tagħhom tferra kontinwament imħabba u ħniena lejn il-proxmu, imħabba u ħniena lejn l-oħrajn. U allura din il-figura li hawn qudiemna ta' Ġesu msallab tasal biex turina mhux biss l-imħabba ta' Alla u d-dnub tagħna, imma turina wkoll kif għandha tkun l-imħabba tagħna lejn xulxejn. U hawnhekk aħna għal darb'oħra quddiem din il-figura inħossuna bla ħila, inħossuna maħniex kapaċi, inħossuna dgħajfa, inħossu li l-egoizmu tagħna, l-emozzjonijiet tagħna, il-bżonnijiet tagħna ifixkluna milli nkunu nies verament li nħobbu, milli nkunu mistednejn denji tat-tieġ tal-arus. Il-Vanġelu jkellimna fuq Ġesu l-arus u fuqna il-ħbieb tal-arus, il-mistednejn tal-arus. Inkunu mistednejn tas-sew tal-arus, inkunu u lid-denji
li nistgħu nipparteċipaw, nieħdu sehem fl-ikla tal-arus, fl-Ewkaristija mqazza, sakemm aħna inħallu lil Ġesu imsallab, inħallu lil din l-imħabba li tiltaqa' mal-ħtijiet tagħna, inħalluha titrasformawhom dawn il-ħtijiet, l-uġieħ li jkun hemm fil-qalb, ir-rabja li jkun hemm fil-qalb, inħalluha titrasformaha fi mħabba, inħalluha titrasformaha fi ħniena. Ejjew nitolbu lil Mulej f'din l-Ewkaristija u li għal darb'oħra qiegħed ikun arus fidejl lejna, arusa infidila tiegħu. Ejjew nitolbu lil Mulej biex jgħinna nħossu din l-imħabba kbira li għandu għalina. Jalla, din ix-xbija ta' Ġesu msallab tkompli tispjega, tiftaħ, tkompli tiddeskrivi dak li jiġri f'kull Ewkaristija. Il-mod kontinwu li bih Alla iħobb lil kull wieħed u lil kull waħda minna. B'tali mod li jiena u intom, li aħna l-koll, mu speċjali aħna s-saċerdoti, mu speċjali aħna s-saċerdoti, b'tali mod li aħna nikbru dejjem iktar fl-imħabba, fil-ħniena, fil-maħfra lejn id-djufijiet ta' ħutna l-bnedmin. Ejjew nagħmlu mument ta' skiet, noqogħdu ftit fi skiet quddiem din ix-xbija u nitolbu lil Mulej b'dawn is-sentimenti li għadna kif riflettejna fuqhom.